Nilqawkom lura għal-programm Netejjem il-ħin tarilna imma xorta waħda llum ħanamlu kollegament ma' Matteus Grasso anka permezz ta' Skype. Mela, ma nafx hekk Maria Abdilla, anzi mela ħanibdew ħanaqilbu s-suġġett. Ħammorru Maria Abdilla li l-ġurnalistana mill-Qorti. Rej, bonġu nsellimlek. Nsellimlek fil-fatt hawnhekk mill-Qorti, bil-mod il-mod hawnhekk dik lin-nies ġmielhom ukoll passoltu għal diversi seduti u kawżi li jkun hawnhekk. Xemm interessanti Rej illum il-Qorti? Illum il-Qorti li hawn interessanti u il-każ tkompli kompilazzjoni dwar il-fil ta' Hugo Ketkuti. L-aħħar seduta li kellna mhux il-ġimgħa l-oħra ma ta' qabel kienu xedu diversi toppa patoloġisti dwar il-każ. Ovvjament kif nafu l-kompilazzjoni hija fil-konfront ta' Bojan Ċmelik, is-serb ta' 35 sena li tiġi akkużat bil-qtil ta' Hugo Ketkuti li kellu 52 sena. Hawnhekk dan huwa l-każ, ovvjament il-każ li mistenni jiddomina x-xena fil-Qorti illum barra kawżi oħra li jkun hemm, però ovvjament wieħed jistenna coverage ta' dan il-każ verament importanti u li kien ħassat ukoll il-diversi nies Malta. Rej, il-bieraħ dalodu anka fil-gazzetta rajna ovvjament ir-rapporti tiegħek mill-Qorti il-bieraħ u kien hemm fost oħrajn anka sentenza interessanti ta' persuna li għax bidlet anka ħajjita tnaqset is-sentenza tagħha. Hija normali li jkun hemm anka sentenzi bħal dawn fil-Qorti? Iva, il-Qorti hija normali. Fil-fatt anki meta kien ġudikat fl-ewwel qorti fil-Qorti tal-Maġistrati ukoll kien ra dawn l-affarijiet il-Maġistrat. Kien ra dawn l-affarijiet li beda diġà miexi fit-triq it-tajba. Però mbagħad ovvjament sakemm sar l-appell il-bieraħ l-imħallef Consuelo Xerri Herrera mill-Qorti tal-Appell rat li il-progress baqa jsir b'mod maġġel. Fil-fatt dan elef nistgħu ngħidu l-vizzju kollu elef il-problemi ta' droga u llum nistgħu ngħidu qed jgħix tajjeb qed jgħix ħajja normali, ovvjament baqalu issa jrid jagħmel 9 xhur minn 30 xahar ħabs. Issa jrid jagħmel 9 xhur però kif ovvjament esperiment ruħha wkoll l-imħallef Consuelo Xerri Herrera Patrick Gatt ta' 45 sena minn Birkara għamel kambjament kbir f'ħajtu, kambjament li ovvjament swiru tajjeb għax fl-appell hawnhekk issa minn hawn ftit xhur oħra ovvjament ikun raġel ħieles u raġel liberu. Ekku, bla dubju hija sentenza interessanti ħafna u li tagħti anka kuraġġ il-persuna anka wara l-qorti tkun rat li bidlet ħajjitha. Grazzi ħafna. Rej, ma nafx hekk hemm xi ħaġa oħra inti min-naħa tiegħek li xtaqt tgħidilna. Fil-fatt li rrid ngħid forsi ta' malajr rigward dan il-każ li għadni kif semmejna ovvjament il-qorti għadet fuq nies ta' ċertu esperjenza, persuni mill-Caritas, psikoterapista, tobba, ġifieri dawn qalu wkoll fix-xhieda tagħhom li baqa' jattendi regolarment, il-Caritas baqa' jattendi u ovvjament dak ilu kollu ta' ġid mhux biss ta' sentenza imma wkoll biex kollu futur aħjar ħajtu. Grazzi ħafna Rej Abdilla tal-li kont magħna aħna minn ġimgħa l-oħra nka nagħmlu kollegamenti miegħek dwar dak li jkun qed jiġri fil-qorti. Grazzi lil Rej Abdilla l-kumplament tal-ħidma it-tajba tistgħu issegwu anke r-rapporti ta' Rej Abdilla fuq netnews.com.mt. Mela ħanamlu l-kollegament, il-kollegament favorit tiegħi ma' Matteus Grasso. Matteus insellimlek. Nsellimlek u Roberta. Kollox sew? Tajjeb ħafna inti. Semmaw li ħafna dal-kollegament jien. Kena problema bil-linja dal-għodu, missa tekju għal-tekniċi tijak u għal-rajb. Ma jimportax. Nirringrazzaw il-daw kolla, il-tekniċi kolla. Matteus, inti il-ġimma l-oħra, il-ġimma tejlu naħseb, tkellimna insomma xanna namlu. U kelmuni ħafna fuq dal-kollegament li għedin namlu fl-imkien għalix ittijom ħafna pozittivita għal-komplement tal-ġurnata. Grazzi li l-kolilom, mela, prosit. Fil-fatt li rrid nsaqsuk Matthew forsi hija domanda wkoll ta' ħafna min-nies u anke tiegħi. X'jista' wieħed jagħmel ikun qiegħed jagħmel ċertu eżerċizzi imma il-pace xorta ma jonqos, ġifieri jista' jkun qiegħed jonqos b'xi mod.
imma l-pis jibqa' dejjem l-istess. U din hija xi ħaġa li fil-verità għamilta jien ukoll għaliex immur il-ġim, imma għalkemm issa filgħodu ma nistax, imma il-pis jibqa' l-istess. Hija daqsxejn inkwetanti. Ironika. X'jista' wieħed forsi jagħmel? Aħna trabbejna Roberta bil-mentalità illi biex tnaqqas mix-xaħam trid tinżel mill-weight, mill-peace, mill-miżin. Però fil-verità il-ġisem ma jaħdimx hekk eżatt. F'liema sens. Mela jekk aħna nagħmlu ċertu exercises kif tagħmel inti Roberta pereżempju illi fihom tħaddem il-muscles tiegħek, aħna ħanżidu dak li jgħidulu it-toning. It-toning x'inhu? It-toning huwa laħam. Mela aħna il-laħam irridu nżiduh biex anke l-forma tagħna tisbih biex ngħidu hekk, eżempju fil-ħwejjeġ u fil-malja, eċċetera. Issa dan il-laħam ovvjament jiżen bħal kwalunkwe laħam illi aħna nieklu. Allura jekk inti qed trabbi l-laħam, tajjeb, awtomatikament il-miżin jista' jidher li qed jiżdied. Però għalfej normalment ma jiżdiedx imma jibqa' fejnu jew jinżel. Għax dak il-laħam waħdu diġà ħajjejna naħarqu ix-xaħam. U aħna dak li rridu, illi nżidu il-laħam, jiġifieri il-masil u jonqos ix-xaħam. Allura waqt li fuq il-miżin isek qajt fejn kont bejn wieħed u ieħor, da qed nitkellmu Roberta fuq min ma jkollux ħafna peace esaġerat, nuża dik il-kelma, għax naturalment hemmhekk żgur u alla ħares li il-peace ma jinżilx għax ix-xaħam qiegħed fi kwantità kbira ħafna. Imma għal min diġà ikun qisu bejn overweight u normal weight, dak il-miżin mhux bil-forsi jinbidel wisq. Imma inserraħ moħħ in-nies illi diment illi l-inċis. Ġifieri pereżempju il-qis tal-waist tiegħek, tal-koxox, tajjeb forsi anke tal-hips, ikun nieżel dak huwa sinjal ċar illi inti qiegħda tagħmel il-progress. Allura ħan nagħti dan il-parir illi aktar mill il-miżin niffukaw fuq daw il-famużi isien bl-inch tape u bil-ħwejjeġ. Għax dawk kienet un indikatur vera tajjeb. Mattejus. Għala xanna fejbi. Mattejus, ma nafx id-dixtara inti. Issa le, tuża l-mobile għal-kamera l-lum. Il-kollegi bib tijaj qabdu l-ritrat. Tijaj namel il-half meritin. Dak ilu sentej. Dak ilu sentej, ovvjament ir-ritrat li qed jaraw il-telespettaturi bħalissa, dak kien hemmhekk kont qed nara it-tanil mhux tambaj Malta, m'għawdex imma t-tanil tal-mewt. Għaliex wara